Żieda rekord fin-numru ta' turisti li ġew Malta dan hekk kif l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika żvela li matul is-sena 2017 kien hemm total ta' 2 miljun u 300,000 turist illi jażlu lil pajjiżna bħala destinazzjoni turistika. Dan ifisser żieda ta' 16% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan ir-riżultat irrifletta tajjeb fuq l-ekonomija Maltija hekk kif waqt il-btala tagħhom it-turisti nefqu u ħallew f'pajjiżna madwar 2 biljun euro li jfisser żieda ta' kważi 14%. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika nnota li matul l-istess perjodu kien hemm żieda ta' 10.3% fin-numru ta' ljieli li t-turisti qattgħu f'pajjiżna. Dan hekk kif bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet kien hemm total ta' 16.5 miljun lejl. Brabta ma' din il-kisba importanti il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mitt irrimarka illi l-Gvern huwa impenjat li jkompli jaħdem f'dan is-settur. Huwa semma li ser jiddaħħlu destinazzjonijiet ġodda fosthom Casablanca, San Pietruburgu kif ukoll pajjiżi fl-Afrika ta' fuq. Apparti minn hekk ser ikun hemm żieda fit-titjiriet, kif ukoll ser ikun hemm aktar investiment fl-infrastruttura. Saħaq li t-turiżmu huwa kunċett importanti ħafna għal pajjiżna għal fatt li minnu jinħolqu bosta opportunitajiet. Il-fatt li żdiedu t-turisti għal 2.3 miljun persuna u qed jonfqu ġewwa pajjiżna kważi 10 biljun euro, il-kontribut għall-ekonomija hija waħda kbira. Il-flus qed jinfirxu ma' ħafna nies li huma impjegati f'dan is-settur. Il-fatt li s-settur kontribwixxa 2 biljun euro l-ekonomija jfisser li dawn il-flus qed imorru fil-bwiet tal-poplu Malti wawċi, fil-bwiet tan-negozjanti żgħar ukoll u kif ukoll kbar, u qed jassiguraw li qed ninvestu aktar fil-ħaddiema u fl-istess ħin ukoll qed nassiguraw li nkunu nistgħu nibqgħu we sustain growth, aktar flus min-naħa tat-taxxi u aktar benefiċċji soċjali, investiment fl-edukazzjoni u fis-saħħa. Is-settur turistiku huwa sors importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Dr. Gavin Gulija, saħaq dwar l-importanza li tkompli titwettaq din il-ħidma li qiegħda ssir sabiex bekk aktar turisti jqattaw il-btajjel tagħhom għaw Malta. Is-sodisfazzjon mhuwiex biss illi rġajna ksirna rekord din is-sena, imma sodisfazzjon akbar illi issa jenna sena waħda wara l-oħra nagħmlu records ġodda. Aħna konfidenti illi din is-sena attwali, is-sena 2018, ser tkun sena aqwa minn dik illi għaddiet. Dan nistgħu ngħidu b'konfidenza so għaliex bħalissa naturalment il-belt kapitali tagħna hija l-belt kapitali tal-kultura Ewropea, il-V18, il-qiegħda servina ta' vetrina sabiex jiġu aktar turisti lejn pajjiżna, però qed inkomplu noħolqu aktar prodotti u aktar events so separati mill-V18, kif ukoll anki mal-V18 il ċertament se jħajru aktar turisti iżuru pajjiżna. Fl-2017 l-akbar ammont ta' turisti li ġew f'Malta kienu mir-Renju Unit, b'total ta' madwar 560,000 u kważi 900 turist, u mill-Italja b'aktar minn 363,000.